Għal-kuluri blu sofforri li spikkaw fil-pjazza tal-Knisja l-qadima tar-raħal ta' Santa Venera waslet lura ir-Rrestawrata l-istatwa titulari. Din l-opra tarti hija xogħol Carmelo Malija li kien ukoll wieħed mid-dixxipli tal-artist Carlo Darmanin. Kif sentejn oħra l-istatwa se tkun qed tagħlaq mit-sena, il-pjan biex din il-vara tkun irrestawrata kien ilu jberrem f'moħħ il-Vendrizi u meta ġiet ix-xoqqa f'Moxta ittieħdet l-opportunità kif spjega Patri Sabela. Meta l-vara kienet ta' hawnhekk fi Knisja l-qadima, mill-ewwel kien hemm issib tiġi rrestawrata u ndurata. Meta mbagħad il-vara marret fil-parroċċa baqa' dan jaħsieb. U sentejlu ħabbarna li għandna l-permessi kollha għal dan il-proġett u l-poplu konkorra mill-ewwel xi żmien sena ġbanna l-ispiża kollha u llum qed ingawdu dil-vara ta' Santa Venera qaddisa tagħna fi sbuħija kollha tagħha. Huwa qalilna li l-ġenerożità tal-poplu Vendriż kienet fundamentali kif dan il-proġett ta' restawr ġie jiswa madwar 30,000 euro. Jispikkaw it-tliet kuluri li monija bihom l-istatwa, l-aħdar li jirrappreżenta it-tama f'Ġesu Kristu, l-abjad li jirrappreżenta l-purità ta' Santa Venera u l-aħmar li jirrappreżenta il-mewta b'sagrifiċċju għall-fidi tagħna. Fid-diskors tal-inawgurazzjoni ħarġet il-passjoni li biha l-Vendrizi jħobbu l-istatwa, mhux biss għax hija opra imprezzabbli tal-arti iżda wkoll għal dak illi tirrappreżenta. Għalina r-raħal jismu għaliha wkoll Santa Venera, allura il-qaddisa għażiża ħafna lina wara kollox il-vara tirrappreżenta l-qaddisa mhux il-vara l-importanti, imma l-qaddisa li hija ħafna għażiża għalina.